din għalija waħda mill-kapolavuri tiegħi tal-Karta Pesta għax għamilt kif xtaqt jiena u l-nixxiet. Id-devozzjoni u l-imħabba li l-poplu Ormi għandu lejn il-ġimgħa mqazza tmur lura mijiet ta' snin fejn hu dokumentat li l-proċessjoni tal-ġimgħa kbira kienet minn tal-ewwel li kienu jsiru fil-Gżejjer Maltin. Fil-parroċċa ta' San Sebastian, il-qrima estendew din il-kultura wara li tlesta il-bini tal-Knisja l-Antika, jew aħjar kif inhi magħrufa l-Knisja Żgħira, saru żewġ altari fil-ġnub tal-Knisja. Wieħed minn dawn l-altari ġie dedikat lil Ġesu Redentur. Fih nsibu pittura biġbija ta' Ġesu mgħobbi bis-salib, xogħol ta' Lazzaro Pisani, l-istess artist li pitter il-kwadru titolari li jirrappreżenta l-ewwel martirju ta' San Sebastian. Iżjed tard fl-1937 twaqfet il-Fratellanza tad-Duluri u saret ukoll statwa biġbija ta' Marija Addolorata li saħansitra kienet l-ewwel statwa proċessjonali fil-parroċċa Bastianisa. Din id-devozzjoni tal-poplu Ormi, Bastianis, lejn dan iż-żmien imqaddes, waslet sabiex fl-1984 is-Sinjorina Ġanna Mifsud, magħrufa iżjed bħala Ġanna ta' Żebbuġ, ikkommissjonat lill-artist il-Kavalier Alfred Camilleri Kawki biex jaħdem statwa ta' Ġesu Redentur bir-riżultat ikun din l-istatwa mill-isbaħ li għandna illum hawn qudiemna. U ġamuħi kien ilu jebrem li rrid noħroġ Redentur il-veru oriġinali, mhux is-sortu hekk kopja bħal m'għandu ħadd ieħor. U miskina Giovanna ħallit fil-libertà tiegħi. Allura jiena għamilt kull xtaqt jiena għalhekk ferħan bih u għamnalla għaliex ħareġ l-ewwel darba kif xtaqtu jiena abjad u jarġa' l-ewwel wieħed li ħriġt bis-salib tont imbarra ta' tapinu l-huma tal-irħam imma bħala Karta Pesta u l-ewwel wieħed li ħareġ bis-salib tont ukoll. Din iġbija artistika għal-bosta snin ġiet niżmuma ġo niċċa fil-Knisja Żgħira tħares il-barra fit-triq San Bastian fejn wieħed jista' jgħid li bis-saħħa tagħha aktar żdiedet id-devozzjoni lejn Ġesu Redentur. Kienet is-sena 2014 meta l-kappillan ħabriki tagħna Dunġobu Ħaġar ressaq rikors ġewwa l-Kurja ta' Malta biex isir restawr estensiv li kellha bżonn lill-istatwa. Ix-xewqa tal-poplu Ormi saret realtà u din l-istatwa reġgħet ittieħdet għand l-artist li b'tant għoża u mill-qalb ħadem lill-istatwa sabiex isirilha restawr estensiv sabiex tibqa' tinżamm f'kundizzjoni tajba. Fraħt ħafna wara li ngħidilha miraklu jiena għax jien naf din iġbija tal-mulej bħala statwa minn xi għaddiet naħabba ċertu imponjonijiet. Fimtni, meta tkun taf l-istorja tagħha, il-bambin jaf. Ġifieri għalija miraklu kbir u ħadd pjaċir ħafna li ħanistawra jien l-istess awtur. Fil-verità konna immaġinajna li għandha ħafna iktar ħsarat minn dawk li sibna. L-istruttura tal-vara kienet għadha b'saħħitha u soda. Il-problema li kien hemm iktar kienet fuq il-blat, anke kien hemm daqsxejn problema fis-salib ukoll u forsi affarijiet żgħar oħra. Fil-każ ta' Redentur kienet xi ħaġa li mhux norma, li ġifieri l-istatwa wara 31 sena ġiet għand l-awtur u proprju ma bdilna xejn. Ġifieri letteralment sewwejna ħsarat li kien hemm, però rajna li ma kien hemm ebda ħtieġa li nibdlu xejn minnu, ġifieri prattikament baqa' kollox kif kien. Erġajna mitajna dak kollu li kien hemm għax ovvjament trid terġa' jinżabaħ mill-ġdid għax l-iktar forsi mbagħad ħsara li kien hemm kienet fiż-żeba. Iż-żeba ddeterjorat ħafna. Però prattikament ma bdilna assolutament xejn, kollox baqa' kemm jista' jkun rispettajna, spiċċajna rispettajna x-xogħol tal-Papa stess, ġifieri hu stess, rispetta x-xogħol tiegħu stess għax derlu li ma kellu jinbidel xejn minnu. Din is-sena 2015, żgur li se tibqa' mfakra bożza kbira fil-qalb tal-poplu Ormi. Meta wara 31 sena ta' stennija, għal-ewwel darba sar pellegrinaġġ penitenzjali din l-istatwa ta' Ġesu Redentur mat-toroq prinċipali tal-parroċċa. Għalih ħadu sehem bosta fratelli u attendew mijiet ta' nies minn kull rokna tal-Gżira Maltija. Fit-tmiem il-pellegrinaġġ, l-istatwa devozzjonali ta' Ġesu Redentur
iddaħlet għall-ewwel darba fil-Knisja Parrokjali ta' San Sebastian Martri, it-Tempju Mqaddes li fih se tibqa' tinżamm għad-devozzjoni u l-qima tal-insara. Il-bambin bat li din il-mara il-Ġuvanna biex noħroġaw l-idijat u jkelli redentur. Fimtni? Nejdilhom biss il-krema għaw taħan kolmi ta' San Bastan jibżaw għalija kemm jista' jkun. Fimtni? Statwa bħal din u nawguralhom għax il-veru statwa divota. Saru l-mirakli li nis ċertu nis ma jafuhomx.